Roberta Metsola hija l-kandidat tal-establishment fil-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ta' kap ġdid minflok Simon Busuttil. Tantu hekk li diġà beda jkun diskuss ftehim ta' kif Roberta Metsola tista' tispiċċa fil-Parlament Malti jekk fi żmien li ġej tkun eletta kap. Fil-fatt dan għandu jsir billi tparta tis-siġġu tal-Parlament Ewropew ma' dak tal-Parlament Malti u bħala jagħmel Simon Busuttil li jerġa' jmur Brussell. Biex isir dan, meta Roberta Metsola ċċedi s-siġġu ta' MEP, ikun hemm ftehim fil-Partit Nazzjonalista li ma jikkontesta ħadd talih u Simon Busuttil imur Brussell b'cooption mill-Partit Nazzjonalista. Min-naħa l-oħra mbagħad ikun hemm ftehim li ħadd ma jikkontesta għas-siġġu ta' Roberta Metsola fi Brussell u għalhekk posta jieħdu Simon Busuttil. Naturalment dan u l-pjan ta' dawk li fil-Partit Nazzjonalista għandhom l-ikbar kontroll. Dawk li ħadmu biex Simon Busuttil sar kap u issa iridu jiddeċiedu wkoll min se jsir warajh. Però Metsola mhux se tiġri weħda. Żgur li qed jikkunsidra kollox Claudio Grech li fl-istamperija m'għandux l-appoġġ li għandha Metsola jew saħansitra kandidati oħra. Fil-fatt anke qabel l-elezzjoni ġenerali sabit fi xkil u dan iddikjaraħ b'mod indirett fuq Facebook meta kien elett. Kiteb li r-riżultat kisbu minkejja tfixkil mill-establishment tal-politika tal-passat bis-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali qalulna li dan u l-istess establishment li qed jappoġġja lil Roberta Metsola. F'din l-elezzjoni Claudio Grech kien elett mill-ewwel distrett elettorali u jħeġġuh jikkontesta hemm dawk li fl-aħħar snin kienu mwarba mill-klikka li ħakmet l-istamperija. Fost dawn hemm inkluż nies tal-Viċi Kap Mario De Marco, anke jekk bħal Claudio Grech iż-żiemel tagħhom jikkontesta fuq l-ewwel distrett.